Wasalna għal programm ieħor mill-Ladba l-barra fejn ser inkomplu nimxu fil-kampanja Maltija. Illum ser inkunu qed inżommulkom kumpanija fil-waqt li nimxu fl-inħawi ta' Wied Dalam. Dan il-wied jibda minn triq Ħassabtan. Il-wied ta' Ħassabtan ma tantx huwa magħruf, dan il-wied jibda minn fejn l-ajruport, iferra ġew Iż-Żemba u mbagħad jispiċċa fil-bajja ta' San George. Dan il-wied huwa niexef x'aktarx minħabba l-fatt li l-bidu tiegħu huwa magħluq minħabba id-depow taż-żejt li hemm f'Ħassabtan. F'parti minn Wied Żemba insibu s-siġra tal-lanġas, speċi rari immens b'distribuzzjoni ristretta kemm fil-Gżejjer Maltin kif ukoll fil-Mediterran. Insibu wkoll numru ta' siġar tal-ħarrub. Hawnhekk huwa riserva naturali llum u hija wkoll żona protetta sa mis-sena 2001. Iż-żona ta' Wied Żemba hija ddikjarata bħala żona għal ħarsin tas-siġar minħabba l-ispeċi tal-lanġas selvaġġ. L-ispeċi tal-lanġas selvaġġ flimkien ma' speċi oħrajn huma indiġeni Maltin, jista' jkun li huma arkjofiti, ġifieri ddaħlu mill-bniedem qabel 500 sen ilu, però llum insibhom jikbru f'dal-wied b'mod naturali bħalu insibu wiedien oħrajn bħal pereżempju wied Moqbol li huwa wkoll żona ta' konservazzjoni ta' siġar minħabba dawn l-ispeċi. Daw iż-żoni jiġu ddikjarati għal diversi raġuni fosthom li jkun hemm jew speċi ta' importanza bħal din u f'dal każ hija speċi li ma tantx issiba fil-Gżejjer Maltin u fil-bqija tal-Mediterran. Jew inkella jkollok insieme ta' speċi, pereżempju jkollok makkja jew bosk jew speċi uniċi li jikbru fiż-żona. Għalhekk l-Awtorità tal-Ambjent tiddikjara bħala żona għall protezzjoni tas-siġar. F'dal każ kif ġew dawn is-siġar ġew b'mod naturali, huwa possibbli ġew b'mod naturali ma jista' jkun ukoll li kif jiġri f'diversi drabi dawn ġew mħawla mill-bniedem, pereżempju ġew mħawla f'għalqa jew ġemm ta' wied, u mbagħad baqgħu jikbru b'mod naturali. Fil-każ tal-lanġas selvaġġ jista' jkun ukoll li kienu mkabbrin b'mod agrikolu, imma meta ma baqgħux jieħdu ħsiebhom u pereżempju kiber il-bal, spuntat il-rootstock jew spuntat l-ispeċi partikolari. Differenza bejn l-lanġas selvaġġ u l-lanġas li niklu huwa li din l-ispeċi il-frott tagħha huwa qiebes ħafna, ġifieri għal ħares toqtok waħda x'inkella tispiċċa ħażin, però bl-istess bħala hija importanti mill-lat ta' ekoloġija kemm għax tifforma makkja, kemm għax importanti l-safa, n-naħal u raġunijiet oħrajn. Fuq il-ġemb ta' Wied Żemba, jiġifieri bejn Biżebbuġa u Ħalaxa, il-passaġġ jaqsam minn fuq pont żgħir. U mbagħad fuq ix-xelluk insibu passaġġ rurali żgħir illi joħodna fejn Casa Ippolito, jew inkella kif hija magħrufa wkoll bħala ir-Razzett jew id-Dar ta' Pultu. Ejjew ħa narawha. Din id-dar inbniet fl-1664 minn kavallier sqal li jismu Ippolito. Issa matul is-snin din id-dar qisha dejjem għanqlet ċertu kurżitajiet u fil-fatt hemm saħansitra wkoll leġġenda romantika marbuta ma' dan il-post. Iżda leġġenda romantika però bit-tmiem mhu sabiħ xejn biex niftehmu. Dan jingħad illi dan il-kavallier sqalli kienet jipprova jibda jħobb mara Maltija jisimha Katerina. Din kienet raħħala u kienet tgħix fl-inħawi tal-ġellieda qrib bħall-Kirkop. Però jingħad illi malli missier tfajla sar jaf li dan il-kavallier jipprova jidħlilha ma ħagost xejn, tantu hekk illi qatlu b'diversi tiri u difnu f'ħofra fonda f'post imsejjaħ il-Qlajja x'imkien nofs triq bejn ir-Razzett u Wied Żemba. Kif għedtilkom it-tmiem ta' din l-istorja mhu feliċi xejn. Issa minn hawnhekk ser inkomplu nimxu u ħammorru fejn il-fdalijiet ta' dar Rumana, Villa Rumana, x'imkien fl-inħawi magħrufa bħala tal-Kaċċatura. Tlaqna.
kif rajtu għaddejna minn passaġġ rurali u sawnek ninsabu f'dik iż-żona li semmejtilkom ta' kaċċatura. U f'dawn l-inħaw insibu bosta fdalijiet arkeoloġiċi fosthom dik il-villa punika rumana li semmejtilkom li l-fdalijiet tagħha jinsabu hawnhekk warajja fuq wessa xari u anke li imtarġa li jagħtu għal fuq wiet dalam. Wiet ieħor li huwa font qasir u li jagħti għal fuq ix-xaqliba l-oħra tal-Bajja ta' San George. Ir-raġuni għalfejn tul wied Zemba u wied Dalam, speċjalment fit-tarf lejn naħa ta' Birżebbuġa mingħajr Dalam l-isfel insibu dil konċentrazzjoni ta' dalijiet arkeoloġiċi hija propju probabbilment ħabba l-widien li kienu joffru kemm art agrikola fertili kif ukoll l-ilma għat-tisqija u għall-għejxien. B'hekk insibu art Dalam li ġie ffurmat fil-verità grazzi għall-wied kif ukoll però is-sit li qegħdin fih issa kaċċatura li hija villa rumana li però probabbilment kienet bdiet anke minn età punika kif jiġdu l-fdalijiet ta' dik ċisterna li qegħdin fiha, però l-fdalijiet li għandna hekk imorru anke iktar lura għal żmien il-preistorja fejn hemm l-istruttura ta' Borċ in-Nadur li fiha mbagħad kien hemm ukoll villaġġ ta' żmien il-Bronż. Il-villa ta' kaċċatura għalkemm hija villa li kienet ġiet skavata fil-bidu tas-seklu 20 minn Thomas Ashby. Nafu ftit li xejn fuq apart il-pjanta, dan għaliex il-fdalijiet kollha li nstabu illum intilfu. Ħajr għal ftit biċċiet ta' arkitettura li għadhom fuq is-sit innifsu. Madankollu jidher li Ashby ppubblika ftit fuħħar u ftit fdalijiet li minnhom nistgħu ngħidu li l-villa kienet żgur qed tintuża lejn il-qalba tas-seklu qabel Kristu is-seklu wara Kristu wkoll. Però jekk wieħed jifli sew l-fdalijiet arkitettoniċi li fadal, wieħed jista' jifhem li l-villa ma nbnietx f'salt wieħed, però kien hawn mill-inqas żewġ verżjonijiet ta' binjiet hawnhekk li probabbli kienu jmorru lura għal razzett nsejħulu ta' żmien puniku li minn miegħu kienet ukoll probabbilment kollegata iċ-ċisterna l-kbira li hija waħda mill-iktar fdalijiet famużi f'ta' kaċċatura. Nafu li l-villa kienet qed tipproduċi ż-żejt għalkemm illum qiegħda f'nofs ix-xari mill-kuntrapis tal-pressa taż-żejt li nstabet ma' ġenb is-sit. B'hekk nistgħu nidentifikaw li għall-inqas kienu jasru iż-żejt hawnhekk. Bħala post fejn kienu miżrujn is-siġar taż-żebbuġ minn fejn kienet jinżab iż-żebbuġ, normalment daw kienu jkunu pjuttost fil-viċin, allura l-interpretazzjoni tagħna bħalissa hija li dawn is-siġar kienu probabbilment fil-widien li kienu fertili biżżejjed biex iżommu jisostnu daw is-siġar. Sfortunatament minn dawn is-siġar illum ma fadlinna xejn. Insibu diversi fdalijiet oħra f'dawn l-inħawi, fosthom it-tempju megalitiku ta' Borċ in-Nadur. Il-tempju ta' Borċ in-Nadur huwa wieħed mit-tempji li ħodna l-perjodu tat-tempju, tempju prehistoriku, li meta tqabblu ma' tempji oħrajn mhuwiex daqshekk spettakolari bħal ngħidu aħna ħaġar-qim u l-ġgantija, huwa inqas. Barra minn hekk nafu li fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija dan it-tempju sfortunatament kien ukoll ġarrab xi ħsarat waqt l-attakki tat-Tieni Gwerra Dinjija. Però riċentament nafu li sar ħafna xogħol hawnhekk ta' tindif u anke skavi biex bekk it-tempju reġaħa iktar id-dera oriġinali tiegħu. Bħala tempju huwa tempju dak tipiku fejn naraw it-tliet abside, ġifieri ż-żewġ abside tal-ġnub u l-abside ċentrali fuq in-naħa ta' wara. Dan il-passaġġ jibqa' jagħti għall-Bajja ta' San George, però qabel nixtieq li nieqfu hawnhekk hemm nurikom din il-kappella li hawn fuq ix-xelluk tiegħi, kappella żgħira dedikata lil San George. Din il-kappella mbniet fuq kappella preċedenti fl-1683. Insibu wkoll ir-ridott ta' San George mibni fuq iċ-ċimiterju.
Il-Knisja ta' San Ġorġ hawnhekk f'din il-bajja ta' Birzebbuġa hija knisja li ta' tiseb lil din il-bajja. Fil-fatt hawnhekk jgħidula l-bajja ta' San Ġorġ. U din il-Knisja hija dedikata lil San Ġorġ, allura jidher li kienet il-Knisja li tat l-isem lill-bajja. Fl-1565, ġifieri meta sar l-assedju kbir, din il-Knisja kienet diġà teżisti. Monsinjur Duzzina mbagħad 10 snin wara l-assedju kien ġie jżur dan il-post u kien innota li din il-Knisja kellha bib tal-injam u kienet għadha fi stat tajjeb. Biż-żmien il-Knisja mbagħad reġgħet ġarbet il-ħsarat u ġiet abbandonata u fl-1621 kienet imsewwija mill-ġdid. Fl-1659 il-Knisja għal darb'oħra reġgħet ġiet abbandonata u allura ġiet profanata. Imma mbagħad fl-1682 għal darb'oħra l-Arċipriet taż-Żejtun reġa' ħaħsib li din il-Knisja terġa' tinfetaħ għax tajjeb ngħidu li dan it-territorju dak iż-żmien kien jagħmel maż-Żejtun. Fl-1714 kien imbena ir-ridott li naraw illum il-ġurnata madwar din il-Knisja. U allura din il-Knisja ġiet isa parti mill-fortizza ta' din ir-ridott li kienet magħmula biex tiddefendi dal-inħawi. Minn dak iż-żmien law il-Knisja baqgħet dejjem skont il-kundizzjoni li jinżamm fiha r-ridott tinżamm fiha l-Knisja. Riċentament għadu kif sar restawr totali ta' din il-Knisja u r-ridott li nsibu madwarha. Tajjeb ngħidu li ġo fiha nsibu kwadru li juri l-San Ġorġ fuq iż-żiemel li huwa ta' pittur lokali, pittur Malti li ma nafux minnu, però li kien ikkopja il-kwadru ta' San Ġorġ li Mattija Preti pitter fil-Knisja Konventwali ta' San Ġwan fil-Belt. Insibu wkoll raddi tar-roti illi jagħtu għal ġol baħar. U dawn għal xiex kienu jintużaw? Eżattament taħt il-Knisja ta' San Ġorġ u r-ridott ta' San Ġorġ hawnhekk fl-istess bajja insibu xi ħaġa oħra interessanti, numru ta' fosos tal-qamħ. Hawn min jgħid fosos tal-qamħ biex taħżen fihom il-qamħ daqshekk viċin il-baħar, però da juri li fi żmien il-Bronż, jiġifieri qed ngħidu madwar 1500 sena qabel Kristu, din il-bajja l-bajja ta' San Ġorġ ma kienx teżisti jew għall-inqas il-baħar kien ħafna iktar il-barra minn fejn qiegħed illum. Fatt ieħor kurjuż li juri li hawnhekk ma kienx hawn baħar huwa l-fatt li naraw ir-raddi fil-blat li jibqgħu niżlin ġol baħar. Għal dak juri li hawnhekk kien hawn art minn flok il-baħar li naraw illum. Daw in-numru ta' fosos fejn jintrefa l-qamħ kienu jkunu qatat fil-blat, ħofor fil-blat, forma ta' qampina jsubir fiċ-ċokon, l-għoli ta' bniedem, li mbagħad kienu jaħżnu l-qamħ ġo fih. Illum il-ġurnata għadna naraw uħut minnhom li għad għandhom it-toqba tagħhom eżatt tonda tidher fil-wiċċ tal-blat, għaw minnhom li ġew mottijin bħal di li għaw taħti, u għaw minnhom li sfortunatament fi żmien kienu nqataw bħal dawk li taraw warajja li kull ma nistgħu naraw hija parti mill-forma ta' kif kienu daw il-fosos tal-qamħ hawnhekk f'Birzebbuġa. Nispera illi darba f'ħajjitkom kellkom iċ-ċans illi iżżuru dan il-meravilja ta' post. Illum se nkunu timmorru fil-mużew illi huwa miżawt skeletri ta' annimali illi qabel ma kienu jeżisti l-bniedem kienu jkattru bil-bosta. Tlaqna? Narawhom? Tlaqna. L-iskeletri li hemm immuntati huma skeletri ta' annimali riċenti, mhux annimali li nstabu, mhux fdalijiet ta' annimali li nstabu ġewwa Ardalam jew f'xi sit paleontoloġiku ieħor. Kienu nxtraw qabel il-gwerra, kienu poġġew għal-wiri, però kienu jisservu wkoll għal min kien qed jiskava bħala materjal ta' referenza għall-għadam li kien qed jinstab u jittella minn ġewwa l-ar. Jekk naturalista dak li qed jiskava, dak iż-żmien kienu aktar naturalisti milli paleontoloġisti, qegħdin jiskavaw, sabu għadma, tellgħu fil-mużew, ħarsu lejn il-vetrini u setgħu jaraw waħda liema parti tal-ġisem, jekk hijiex parti mill-lit, jew parti mis-siq, jew id-demp, jew vertebra. U anke minn tal-liema annimal. Issa
l-iskeletri jagħtu biss dak l-iskeletri hemm mal-wiri fis-sala l-antika fis-sala Giuseppe Baldacchino huma indikattivi għax jekk naħarsu lejn l-Iljunfant huwa l-Iljunfant Afrikan ferħ tal-lum, l-Iljunfanti li kellna fi żmien is-silġ nafu biżgur b'żewġ speċi aktar tlieta illi li żar wieħed kien ta' 90 ċentimetru, ftit aktar minn Alsatian oli, li ieħor kien kważi 2 metri. Allura l-għadam ta' dat l-Iljunfant li għal min ma jkunx konxju ta' x'qed jara u xi jifhem x'qed jara, jista' jaħsbu li huwa għadam ta' annimal ferħ jew annimal żgħir. Meta fil-fatt jekk inti qed tara għadma ta' Paleoloxodon falconeri li huwa l-iżgħar Iljunfant, tkun tista' tara jekk hux annimal adult jekk kienx annimal adult meta miet jew kienx għadu immatur, kienx għadu juvenile. U l-għadam ituna storja ta' l-annimali u l-ħlejaq kollha li kienu jgħixu fi żmien is-silġ fuq parti mill-lum li hija Malta, it-tip ta' ambjent li kien hawn nafu pereżempju illi mill-formazzjoni tas-saqajn tal-ippopotami, l-għadma tal-id, ġew maqudin ma' xulxin. L-ippopotamu huwa annimal li qatta ħafna ħin fl-ilma. Fil-fatt l-isem xjentifiku tiegħu hippopotamos, hippo huwa żiemel, potamos huwa river. Ħafna lingwi huwa magħruf bħala river horse. Però l-għadam tal-ippopotami minn Malta kienu maqudin. Il-għadma tal-id, ir-radius u l-alna inaqdu f'waħda. X'jindikaw? Jindikaw li dal-annimal kien qatta ħafna aktar ħin mal-art milli fl-ilma. Grazing qed jira fuq art xotta milli qed qatta ħafna ħin bħalma nafu l-ippopotami llum fl-Afrika, qatta ħafna ħin fix majjar. L-għadam ukoll jurina jekk dawn l-annimali kienu xibatu minn xi mart, pereżempju, marda komuni ħafna jew kondizzjoni komuni ħafna hija l-artrite. U dawn l-annimali wkoll kienu jbatu naraw kemm f'ippopotami, fiċ-ċrief, fejn għandek partikolarment jew fis-sinsla tad-dar, speċjalment fl-għadam tal-on jew ta' fuq id-demb, jew inkella anke f'xi għadam tas-saqajn fejn uħud minn dawn l-annimali kienu jbatu bl-artrite u kienu każijiet anke estremi. L-għadam ukoll, meta wieħed ħares lejn l-għadam, il-mod kif inhu preservat, il-mod kif ġie depożitat, tkun taf ukoll jekk l-annimal inġarx bħala karkassa bl-ilmijiet u ġie depożitat f'tal-każ ħardalam, jew inkella kien x'imbiċċer minn nies. Għandna każijiet partikolarment fis-saffi ta' fuq, saffi ta' fuq hawnhekk nafuh bħala il-cultural layer fih instabu l-ewwel fdalijiet tal-ewwel nies li kienu jgħixu hawn, fil-fatt nafu dak il-layer bħala Ardalam Face, dik il-fażi tal-fuħħar tal-għadam tal-annimali li nistabu fuq dak is-saff li huwa s-saff ta' fuq net li jidher warajja fl-stratigraphic wall f'dak is-suċċent li qed naraw, hemmhekk jurina wkoll x'kienu jieklu l-abitanti, l-ewwel abitanti fuq il-gżejjer tagħna. Fihom instabu annimali li kienu annimali li ġew domestikati, ħanżir, moża, naġa, baqra, li kienu wkoll jiġu konsmati minn nies. Barra minn hekk ukoll juruna ċerti għadam ta' annimali, juruna x'kienaw qabel il-wasla tal-bniedem u liema annimali inġibu fil-gżejjer tagħna mill-bniedem. Nafu pereżempju illi mill-għadam li għandna speċi partikolari ta' farfett il-lejl, il-rinolofu jew il-farfett il-lejl tan-nagħla żgħir, instab fis-saffi kollha. Mill-iljunfanti, mill-ippopotami sa fuq nett. U għadu jgħix dal-farfett il-lejl din l-ispeċi għadna nsibuha ġewwa l-ar. Nafu mbagħad minn annimali li ma nstabux la ġewwa Ardalam u laqqas f'siti oħrajn fejn dawn l-annimali li nsibu llum, l-mammiferi li nsibu llum fil-gżejjer tagħna bħal ngħidu ħadan fenek, il-fenek kien ġie introdott mill-bniedem.
il-għaliex qatt ma nstabu f'dalijiet tal-fniek mill-era ta' żmien is-silġ, mill-Plejstoċeniku sal-lum il-ġurnata. Mela, inżilna mal-wit u issa ħanidħlu fl-ar, Ardalam, magħruf għal frifet il-lejl għal speċi oħra bħal ħanżir l-art u anke għal saffi differenti ta' ġebel, stalaktiti u stalagmiti. Tlaqna, ejjew miegħi. Ardalam inqisuh bħala l-eqda monument li nsibu fi gżejjer tagħna. Fih għandek storja li tmur lura bejn wieħed u ieħor mal-150,000 sena fejn qed nitkellmu fuq depositi mhux fuq il-ġeoloġija. Għax nitkellmu fuq il-ġeoloġija ħammarru miljuni ta' snin. Imma fid-depositi li nsibu ġewwa Ardalam u li kienu ma' żmien anke ġew skavati, naraw storja li tmur lura bejn wieħed u ieħor mal-150,000 sena. Bl-ewwel annimali, l-ippopotami, l-infanti u ħlejja oħrajn, u nibqgħu sejrin sal-wasla tal-bniedem, jiġifieri qed ngħidu bejn wieħed u ieħor 7,000 sena ilu, kif ukoll illum il-ġurnata Ardalam huwa sit ta' natura fejn fih ġewwa fih insibu ħlejjaq partikolarment l-Armadillidium ardalamensis li huwa species of ħanżir l-art li peress li jgħix ġolerin u jgħix biss fid-dinja kollha ġewwa Ardalam, insibuh jgħix fil-partijiet mudlama, allura tilef għajnejh, m'għandux kulur, l-intern tiegħu jidher u minflok jifforma boċċa bħal niżar l-art l-oħrajn. Jew jidħol jiġri taħt il-ġebel, jew inkella jeħel mal-blat bħalma jagħmel l-imħar. Ardalam huwa importanti kemm l-aspett ta' paleontoloġija, ta' arkeoloġija, speleoloġija li huwa l-studju tal-għerien, kif ukoll anke bħala studju fl-ekoloġija tal-gżejjer tagħna. Wow, kemm sabiħ. Kemm memorji fakkarni f'meta ġejt l-aħħar li ġejt hawnhekk kien kont tifla vera żgħira ma tal-primarja. Jiġifieri ilu ħafna. Insomma, kemm nixtieq ngħidilkom ukoll illi bħalissa Wid Dalam għaddej minn riabilitazzjoni u renovazzjoni kbira. Il-Park ta' Ardalam nistgħu ngħidu ilna naħdmu fuqu matul dal-aħħar 6 snin. L-idea hu li l-inħawi ta' madwar Ardalam jinbidlu f'park. Park ambjentali, naturali, illi barra Ardalam naqdu l-kuntest tiegħu, il-kuntest kemm naturali kif ukoll storiku. Għalhekk l-idea tal-park huwa li meta wieħed jiġi jżur Ardalam, li huwa sit uniku ħanejdu hekk, ikun jista' wkoll iżur siti oħrajn arkeoloġiċi u storiċi bħal villa ta' Kaċċatura u anke l-inħawi preistoriċi ta' Borġ in-Nadur. Biex wieħed jaqsam jew jgħaddi minn post tal-ieħor, ħajgħaddi minn ambjent naturali. Il-widien li hawnhekk qegħdin Wid Dalam u iktar l-isfel in-naħa l-oħra tal-għolja wara Kaċċatura hemm Wid Żembaq. U wieħed ikun jista' jimxi minn dawn il-modijiet fil-kampanja u sqaqin biex igawdi l-ambjent naturali. Sintendi l-viżjoni tagħna hija illi inkattru l-ambjent naturali indiġenu Mediterranju Malti. Għalhekk għaddej proċess bħalissa fejn qed jitneħħew xtieli u siġar invażivi bħal fil-każ ta' warajna fejn il-wied intela qasab sabiex il-qasab jitneħħa u minfloku jitħawlu siġar u arbuxelli indiġeni Mediterranji li jikbru fil-widien u f'ambjenti bħal dawn. Allura min qed jiġi jżur dawn is-siti storiċi u arkeoloġiċi, wieħed jista' mbagħad jitpaxxa eventwalment bl-ambjent naturali u kwiet li wieħed isib f'dan il-wied u l-inħawi tal-madwar. Bħalissa sintendi il-pubbliku qed iżur is-siti fihom infushom, jiġifieri f'dal-każ bħalissa għandna miftuħ Ardalam bil-passaġġi u l-ġonna u l-ambjent ta' ġo fih ngħidu hekk, u meta wieħed iżur Ardalam ukoll ikun jista' jżur parti mis-sit ta' Borġ in-Nadur. Dal-każ il-parti preistorika. Eventwalment ħenkunu qegħdin niftħu wkoll
il-parti ta' żmien il-bronz ta' Borċin-Nadur. Però l-aċċess bħalissa huwa limitat. U għarda l-amrajni ukoll. Però hawnhekk f'din iż-żona ta' importanza ekoloġika nsibu terġa' iktar affarijiet fil-fatt hawn torri u anke pillboxes li jmorru lura għat-tieni gwerra dinjija. Imma insomma, il-mixja tal-lum tieqaf hawnhekk. U il-fatt kurjuż tal-ġurnata huwa dan illi jekk persuna timxi pass ta' 3 mili fis-siegħa tista' jirnexxila ddur id-dinja fi 347 ġurnata. Jiġifieri Alan, qed nirreferi għall-kameraman tagħna ta' nistgħu naqtaw jisna jinu int. Forget it, sewwa. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor mill-Ladba l-Barra fejn se nieħdukom tgħid. Tkunu tafu l-ġimgħa d-dieħla. Bye!